Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel irtirat għatta direttivi li kienet tat lill-membri tagħha. Dan wara l-intlaħaq ftehim mad-Diviżjoni tas-Saħħa dwar diversi temi. Fi-stqarrija maħruġa mill-MUMN intqal li wara sensiela tal-qatt mad-Diviżjoni tas-Saħħa, il-Union laħqet ftehim dwar kwistjonijiet li kienu ilhom għaddejjin fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Boffa. L-MUMN temmet tgħid li tittama li jkompli għaddej ir-ritmu li nqabad ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-pazjent jingħata servizz diċenti. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern l-4 iltaqa' mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Is-Segretarju Parlamentari qal li t-tobba huma kruċjali għall-qasam tas-saħħa u għalhekk għandhom jaħdmu f'kundizzjonijiet tajbin. Din kienet waħda minn sensiela ta' laqgħat ta' konsultazzjoni. Min-naħa tiegħu Gordon Caruana Dingley, il-President ta' din l-assoċjazzjoni, qal li l-pazjent jgħix is-suċċess tal-ħidma tat-tobba. Huwa laqgħu sodisfazzjon li minn żmien għal żmien ikun hemm laqgħat bejn il-Gvern u huma bilan li l-qasam tas-saħħa f'pajjiżna dejjem jitjieb.